Il-Qorti tal-Appell preseduta minn imħallef ċaħdet l-appell tal-Aqda Repubblika f'challenge li fetħet kontra l-Kummissarju tal-Pulizija u li dwaru hu id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina infexxa attakka kemm lill-istess Angelo Gaffa kif ukoll il-Maġistrat li tat id-deċiżjoni fl-ewwel qorti Dr. Nadine Santlija. L-imħallef Consuelo Sherry Herrera l-ħamis filgħodu ċaħdet l-Appell tar-Repubblika u konfermat is-sentenza tal-ewwel qorti li kienet ukoll talbet li Aquilina għandu jiġi investigat fuq leaks illegali minn inkjesta. Il-Qorti Kriminali notat kif l-Aqda Repubblika ma kellix raġuni tibda dawn il-proċeduri u remit il-barra l-aggravji li resqet l-istess saqda. Il-każ kien jitratta lill-Aqda Repubblika li permezz tal-President resqet rikors il-qorti kontra l-Kummissarju tal-Pulizija għax skont in-Nutar Robert Aquilina ma ressaqx persuni li kienu jaħdmu fil-Bank Pilatus wara inkjesta marbuta ma' ħasita flus. Iżda l-ewwel qorti ma qablitx mal-Aqda Repubblika u saħqet li l-Pulizija dejjem segwiet l-ordnijiet mogħtija lilha mill-qorti inkwerenti kif ukoll mill-Avukat Ġenerali. Intqal li Aquilina kellu informazzjoni li mhux suppost kellu fideh. Il-qorti kienet innutat kif ħafna mix-xhieda tiegħu Aquilina basa ħafna fuq xnijat u fuq dak li sema mingħand in-nies meta ntalab isemmi lin-nies li qalulu bl-informazzjoni u ma qalx min huma. Ġie rimarkat li kien hemm leaks mill-inkjesta dwar Pilatus Bank tant li kien hemm testi oriġinali li ġew leaked. Il-qorti notat kif dan huwa inkwetanti u kif l-istituzzjonijiet naqsu li jħarsu dan. Ġie spjegat kif Robert Aquilina kellu fidejh informazzjoni li mhux suppost kienet għandu u l-Maġistrat innotat li kien hemm leaks fosthom id-Dipartiment tal-Investigazzjoni dwar il-Kriminalità Finanzjarja l-FCID fejn kien hemm jaħdem l-eks Supretendent Frank Anthony Tabone illum kandidat nazzjonalista fuq 13 distrett u magħruf kemm huwa qrib ħafna ta' Jason Azzopardi. Fuq din id-deċiżjoni tal-Qorti Robert Aquilina u tar-Repubblika kienu marru barra d-depo jattakkaw lill-Kummissarju tal-Pulizija u jgħidlu li meta jrid isejjaħlu imma min għandu mhux se jieħu xejn. Aquilina kien infexx attakka lill-Maġistrat u issa anke tilef l-appell. Meta jrid jista' jibgħat għalija. Jibgħat għalija kemm irid għaliex min għandi mhu se jkun jaf assolutament xejn. Min għandi huwa se jikseb l-ebda informazzjoni.